Il-petrol mingħajr ċomp se jkun qed jorħos b'6 ċenteżmi u d-diesel b'2 ċenteżmi b'effett mill-ewwel ta' Ottubru. Fl-istess waqt il-prezz tal-fuel se jibqa' stabbli għat 3 xhur li ġejjin u dan qed isir bħala proġett pilota. Dan tħabbar is-sibt filgħodu waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi. 3 xhur li ġejjin il-prezz tal-petrol u diesel mhux se jinbidel se jibqa' l-istess. U bekk nevitaw se noffru stabilità lill familji Maltin u għawxin kollha se nraħsu il-prezzijiet u l-burdens tagħhom fuq il-bwiet tagħhom u nkunu qegħdin f'pożizzjoni li ngħinu l-ekonomija wkoll. Il-Ministru qal li bit-traħħis se jkun qed joffri stabilità fil-prezzijiet tal-fuel għall familji u n-negozji. Permezz tar-roħs titnaqqas l-inċertezza. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm iċ-Chairman tal-Enemalta Charles Manjon li qal li r-roħs fil-fuel se jsir permezz ta' proġett pilota li se jkun qed isir wara nintlaħaq ftehim mal-Banek Internazzjonali Barclays u Deutsche. Permezz tal-proġett pilota l-prezz tal-petrol se jinbih għal €43 kull litru, filwaqt li dak tad-diesel jinbih għal €36. Ta' min jgħid li r-roħs ifisser li l-petrol se jkun l-irħas f'dawn l-aħħar 19-il xahar, filwaqt li l-prezz ta' diesel huwa l-irħas fl-aħħar sena. Il-Ministru Konrad Mizzi qal li din hija turija ċara li gvern iwettaq filwaqt li jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-familja. Meta kien qed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-ġurnalisti, il-Ministru Konrad Mizzi qal li fix-xhur li ġejjin il-ħaddiema tal-Enemalta se jkollhom qudiemhom bosta opportunitajiet ġodda kemm fl-impjieg tagħhom kif ukoll fit-taħriġ.